Il-ħadd wara nofsinhar il-mexxej Laburista Joseph Muscat indirizza t-tieni mass meeting tal-Partit Laburista tul din il-kampanja elettorali li sar fir-Rabat. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat irrefera l dokumenti li kienu ppubblikati fil-gazzetta Malta Today. Dokumenti li jikkonfermaw li kumpanija li biegħet iż-żejt lil Ena Malta tat commissions lil persuna li kien membru fil-Kumitat tal-istess Ena Malta li kien jiddeċiedi minn fejn din il-korporazzjoni kienet tixtri ż-żejt. Din hija persuna fdata ħafna minn dan il-gvern. Joseph Muscat qal illi min staqsa għaliex hemm bżonn bidla fid-direzzjoni, it-tweġiba hija ċara. Hemm bżonn bidla fid-direzzjoni biex Malta ma tibqax tal-ftit għal ftit, iżda ssir tagħna lkoll. Żied li l-pulizija għandhom jinvestigaw minn rajhom dan l-aħħar każ u m'għandhom bżonn li l-ebda politiku jgħidilhom biex jinvestigaw. Joseph Muscat qal li issa qed nifhmu aħjar għaliex kien hemm min ilu jinsisti tant li Malta ma taqlibx għall-gass u għaliex hemm min irid li pajjiżna jibqa' dipendenti fuq iż-żejt għall-itwal żmien possibbli. Iddikjara li Lawrence Gonzi għandu xi jwieġeb u jispjega dwar il-ħlas ta' dawn il-commissions fuq il-beħ taż-żejt lil Ena Malta. Il-Prim Ministru huwa responsabbli li jwieġeb u jispjega, għandu ħafna li xi jwieġeb u jispjega, għandu jgħid jekk qatt inġibditlu l-attenzjoni qabel lilu jew in-nies qribu dwar dawn l-abbużi. Dak li sirna nafu isaħħaħ il-konvinzjoni tagħna li hemm bżonn miżuri biex naraw li titnadda fil-politika. Joseph Muscat fakkar kif 10 snin ilu il-gvern kien irrifjuta offerta li kienet saritlu mit-Taljani biex jibnu pipeline tal-gass bla ħlas u sal-lum għadha ma natax raġuni valida għalfejn dan il-proġett kien irrifjutat. Il-gvern issa jitlob l-Unjoni Ewropea parti mis-700 miljun euro li hemm bżonn biex jinbena dan il-pipeline flimkien ma' terminal jiflowtja f'wiċċ l-ilma. Il-gvern għadu lanqas jaf kemm irid joħroġ għal dan il-proġett li gvern ġdid ikompli. Sa dan it-tant il-gvern irid li pajjiżna jibqa' dipendenti fuq iż-żejt u jibqgħu għaddejjin il-commissions fuq ix-xiri ta' miljun euro f'żejt kuljum mill-Ena Malta. Dan kollu għal Joseph Muscat jispjega il-paniku kollu minn xi wħud wara li l-Partit Laburista ħareġ bil-pjan ċar tiegħu u li jista' jitwettaq għal roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma biex naqilbu għal gass fl-aqsar żmien possibbli u biex pajjiżna ma jibqax jixtri b'miljun euro kuljum f'żejt. Il-mexxej Laburista irrefera wkoll għal dikjarazzjonijiet li saru fl-aħħar jiem dwar kif ftehim ta' 10 snin għax-xiri tal-gass mhux possibbli. Qal iżda li fl-aħħar sigħat wieħed mill-esperti ewlenin fl-Ewropa dwar l-enerġija, il-professur Jonathan Stern mill-Università ta' Oxford, qal li ftehim għal 10 snin għax-xiri tal-gass mhux talli mhuwiex impossibbli talli ftehimiet simili jsiru anki għal 15 u 20 sena. Saħansitra hemm aktar vantaġġi li bħala pajjiż naqilbu għal gass għaliex dan l-istess professur qed ibassar li l-prezz tal-gass se jorħos sa 10 snin oħra. Għalhekk ħbieb tiegħi aktar minn konvinti mir-roadmap tagħna li se twassal għal stimolu ekonomiku, ambjent aħjar, saħħa aħjar għal uliedna, aktar xogħol, aktar flus fil-bwiet għax ħarraħsu il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Il-flus li se nifrankaw irridu ngħadduhom lilkom. Il-flus irridu ngħadduhom lilkom, lill-familji u lin-negozji u mhux jmorru commissions fil-but ta' xi wħud.